Raġel ta' 60 sena tilef ħajtu kawża tal-COVID-19 waqt li kien irrekoverat fl-isptar Mater Dei. Dan ifisser li wara diversi jiem mingħajr fatalità kawża ta' dan il-virus erriedi f'jumejn il-pandemija ħatfet żewġ ħajjiet biex bekk l-ammont totali ta' vittmi f'pajjiżna telgħu għal 419. Fil-waqt li fl-aħħar 24 sija fil-Gżejjer Maltin ġew reġistrati 7 każi ġodda ta' COVID-19 sabiex bekk l-ammont totali ta' każi minn Marzu tal-2020 żdiedu għal 30,516. Aktar kmieni matul il-jum tabor ukoll li bejn it-3 u l-4 kienu 6 persuni li fiequ mill-virus għal total ta' 30,028 biex bekk il-każi attivi baqgħu jammontaw għal 69. Fil-waqt li sal-jum ta' 3 l-ammont ta' persuni li tlaqmu b'mod sħiħ kienu l-fuq minn 189,000. Il-Kamra tal-Kummerċ flimkien ma' bost esperti oħra fl-aħħar jiem appellaw sabiex il-poplu jibqa' kawt. Ġi spjegat li minkejja li n-numri ta' każi ġodda huma relattivament baxxi, xorta waħda għandna nibqgħu nżommu l-attenzjoni bil-għan li l-isforzi u s-sagrifiċċji ta' kulħadd jiġu ippremjati u mhux jissarfu fi kriżi illi tkun akbar minnha.